Is-Santa Sede ħarġet il-programm uffiċjali taż-żjara tal-Papa fit-2 u 3 ta' April li ġej. Il-Papa Franġisku se jkun qed jasal f'pajjiżna is-Sibt 2 ta' April fl-10 ta' filgħodu. Huwa se jkun qed imur l-ewwel fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta fejn hawnhekk se jkun qed jiltaqa' mal-President Malti George Vella u l-Prim Ministru ta' Malta. Hawnhekk il-Papa Franġisku se jkun qed jindirizza l-awtoritajiet u l-korp diplomatiku. Minn hemm se jmur l-Gżira Awċija permezz ta' vjaġġ bil-baħar bil-katamaran bil-Port il-Kbir. F'Għawdex se jkun qed jagħmel laqgħa ta' talb quddiem is-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Imbagħad il-ħadd filgħodu se jmur fil-Grotta ta' San Pawl fir-Rabat, waqt li aktar tard fl-10 ta' filgħodu se jkun qed iqaddes il-quddies tal-Ħadd minn fuq il-Fossos tal-Furjana. Hawnhekk se jkun qed jgħid l-Anġelus. Il-Papa għandu wkoll laqgħa mal-immigranti fiċ-ċentru tal-Laboratorju tal-Paċi. Il-Papa se jkun qed iħalli pajjiżna il-Ħadd 3 ta' April fis-6:15 ta' filgħaxija. Din se tkun ir-raba' żjara tal-Kap tal-Knisja Kattolika f'pajjiżna wara żewġ żjarat mill-Papa Ġwanni Pawlu II fl-1990 u fl-2001 u s-suċċessur tiegħu il-Papa Benedittu XVI żar pajjiżna fl-2010. Din iż-żjara tal-Papa f'pajjiżna tħabbret fil-festa ta' San Pawl min-Nunzju Apostoliku. Dan wara li sentejn ilu iż-żjara tal-Papa Franġisku ġiet posposta minħabba l-imxija.